Il-ħidma ta' Don Mintoff biex f'pajjiżna jkun hawn sistema ta' saħħa b'xejn bdiet fis-snin 50 meta prova jdaħħal proġett pilota f'Għawdex. Fis-sebgħinijiet beda jsir aktar titjib fil-qasam tas-saħħa u bħala Ministru kien hemm it-tabib Censu Mowran. Mis-sebgħinijiet il-qudiem beda jsir is-servizz tas-saħħa speċjalment fl-isptarijiet u anki preparazzjonijiet għall servizz tal-isptarijiet fil-komunità. Tifhem biex stajna mbagħad niżviluppaw anki operazzjonijiet li qatt ma kienu jsiru f'pajjiżna. Pereżempju bħalma kien il-transpjanti tal-kliewi, tifhem l-open heart surgery. Censu Mowran jgħid li kien biss grazzi għar-rispett li Mintoff kien igawdi mill-barranin li pajjiżna seta' juża flus li nataw f'għajnuna fosthom biex inbena d-Dipartiment tar-Radjoloġija. Fl-1981 Mintoff irnexxielu jwettaq il-ħolma tiegħu ta' saħħa b'xejn għal kulħadd. L-iktar ħaġa importanti kien l-iżvilupp tas-saħħa taħt Mintoff u Mintoff ta' l-għajnuniet kollha tiegħu. Tifhem biex u s-sapporti għana ħafna biex nistgħu nagħmlu s-servizz tas-saħħa fil-komunità, jiġifieri it-tabib tal-familja. U għalhekk fl-ewwel ta' Mejju tal-1981 tifhem daħħalna għall-ewwel darba s-servizz tas-saħħa b'xejn lil kulħadd. It-tabib Mowran jispjega l-importanza li s-saħħa kellha f'qalb Don Mintoff. Mintoff is-servizzi soċjali kollha kien importanti għalih. Mintoff kien il-pionier li jdaħħal servizzi soċjali fil-pajjiż. Allura ma jistax ikun illi is-saħħa illi hija l-aqwa servizz soċjali illi kull gvern jista' joffri liċ-ċittadini tiegħu ma jkunx għall-qalb Mintoff. U mhux għall-qalbu biss, imma ħadem għalih mill-ewwel episodju mill-ewwel żmien meta kien Prim Ministru. Mintoff kien jemmen li ma jistax ikun li jkollok żvilupp ekonomiku, soċjali u industrijali fil-pajjiż jekk ma jkollokx il-poplu b'saħħtu. Għax Mintoff kien dejjem jgħid illi huwa importanti ħafna illi il-poplu jingħata huwa dover ta' kull gvern li jagħti lill-poplu tiegħu is-servizz tas-saħħa b'xejn. U Mintoff kien dejjem jinsisti li għandu jsir. U taħt il-tmexxija tiegħu f'Malta daħal il-bażi tas-servizz tas-saħħa li fuqu imbniet is-servizz tas-saħħa llum. Dwar il-ħidma tiegħu bħala Ministru fil-Kabinett ta' Mintoff, Mowran jgħid hekk. Inħossni onorat illi ħdimt taħtu u li kont l-istrument fidejh u fidejn il-Gvern Laburista illi namlu il-pedament tas-servizzi tas-saħħa li fuqhom huwa mibni s-servizz tas-saħħa llum. Anki meta ma kontx naqbel miegħu f'ċerti affarijiet, wara li għaddi żmien kont ngħid kemm kienet għarfa, kemm kien għaref illi jippretendi dan il-valur. Għal Vincent Mowran, Mintoff kien bniedem ta' viżjoni. Mintoff kien dejjem jgħid li kellu viżjoni f'kollox. U kek ma kellu viżjoni f'xejn, kellu viżjoni f'dik li hija l-identità tal-pajjiż fil-servizzi soċjali u f'wieħed mill-ikbar servizz soċjali li huwa l-kura tal-pajjiż.